15-il niċċa madwar il-lokalità ta' Sliema ser ikunu restawrati mill-Kunsill Lokali permezz ta' fondi li jammontaw għal 60,000 euro li kiseb mill-Fond tal-Ippjanar u l-Iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar. Il-maġġoranza ta' dawn in-niċċeċ jinsabu fiż-żona ta' konservazzjoni urbana f'ta' Sliema u li għandhom valur kemm artistiku u anke kulturali. Ix-xogħlijiet ta' restawr ser isiru minn konservatur imqabbad mill-Kunsill stess. ċertu restawr ser isir fuq il-post stess fil-waqt li x-xogħol ieħor se jsir fil-workshop tar-restawratur. Fil-fatt uħud mill-istatwi fin-niċċeċ inqalgħu bil-galbu biex ikun jista' jibda jsir ix-xogħol. Dan se jkun qed isir taħt il-ħarsien ta' perit bi speċjalizzazzjoni fil-wirt lokali. Dan il-proġett qed isir wara li l-Kunsill Lokali ta' Sliema flimkien mar-Rotary Club Malta applikaw għal dawn il-fondi kollaborazzjoni ma' sidin ta' dawn in-niċċeċ li bosta huma ma' faċċati residenzjali. Għalhekk din il-lokalità li tixbed lejha qatt ta' turisti qed ħares ukoll il-wirt nazzjonali li huwa sinonimu f'bosta ibliet u rħula madwar il-Gżejjer Maltin u Għawċin. Il-Fond tal-Ippjanar u l-Iżvilupp tal-Awtorità tal-Ippjanar huwa maħluq biex igawdu minnu l-Kunsilli Lokali għal proġetti fil-komunitajiet tagħhom.